Hemm bżonn ta' pjan fit-tul biex ikunu mirati sew il-problemi li qed insibu f'lokalitajiet bħal Ħamrun. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fit-tmim żjara fil-Ħamrun fejn kellu l-opportunità jdur għat-taħwienet fil-waqt li tkellem mas-sidien u mal-klijenti kif ukoll ma' dawk li kienu għaddejjin minn triq il-kbira San Giuseppe. Akkumpanjat mill-kandidati lokali u għal-Parlament Ewropew, mill-President tal-Kunsill Ġenerali Cristi De Bono u mill-Koordinatur Politiku Jean-Pierre De Bono, Adrian Delija qal li fl-aħħar ġimgħat użar aktar minn 1900 ħanut b'impenn għal ħtiġijiet ta' residenti kollha. Irridu nkunu kapaċi kif għadna wkoll il-ġimgħa li għadiet meta ġejna Santa Venera. Minn Santa Venera il-Ħamrun sal-Furjana hemm problemi li huma jixxiebħu imma hemm potenzjal kbir. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-popolazzjoni f'lokalità bħal Ħamrun qed tkompli ssir dejjem aktar anzjana b'ħafna jikkummentaw dwar in-nuqqas ta' sigurtà li qed isibu ma' wiċċhom. U tenna li l-konsillieri eletti fisem il-Partit Nazzjonalista minkejja li fil-minoranza qed jagħmlu minn kollox biex terġa' tingħata s-saħħa lil setturi għal qalb kulħadd bħall-ambjent. Innota wkoll kif qatt taħwienet għadhom qed isibu d-diffikultà iżda l-Partit Nazzjonalista irid jagħmilhom kuraġġ. Adrian Delija tem billi qal li l-Partit Nazzjonalista jibqa' l-unika possibilità biex jerġa' jingħata l-ħajja lis-settur tan-negozji. Hemm it-tama, hemm il-possibilità illi ndawru l-paġna u narġgħu nagħtu investiment, entużjażmu lil min irid jinvesti lil Maltin u l-Awċin illi vera huma s-sinsla tal-ekonomija tagħna.